Il-mulejja tikom is-sliem. Jiena Patrimarju Attart, wieħed mill-kappellani ta' Mater Dei. Spiss meta nkun l-isptar ikun hemm persuni jistaqsuni imma għaliex għandi nżur il-morda. Il-morda huma persuni bħalna, bħali u bħalek li għandhom bżonn l-imħabba u l-kuraġġ. Meta mur nara marit u marita, jiena qed nara persuna iktar mill-marda. U għalhekk importanti li l-komportament tiegħi juri ħniena. Illum nixtieq nistiednek biex inti wkoll tagħmel din il-mistoqsija li anke Ġesu jgħidilna. Kieku jiena kont marit u marida, nixtieq min jiġi jarani nimmaġina li tgħid li iva. Aħseb wara mela dik il-persuna li qiegħda hemmhekk fl-isptar kemm għandha bżonn il-ħniena. X'nagħmel biex niġi nara lil-morda? Ħbib tiegħi, kull ma nissuġġerilek hija din li qabel tidħol tara persuna marida għaddi ftit sal-kappella u waqt li tkun qed ħares lejn kurċifiss sabiħ bħal manna hawnhekk, għajdlu mulej Ġesu nitolbok għatini l-ħnina tiegħek lejn din il-persuna li sejjer nara. Ibqa' ċertu ċerta li meta tmur lejn dik il-persuna il-mod kif iġġib ruħek tant kemm se jkun sabiħ lil dik il-persuna tagħmlilha ħafna kuraġġ. Investi fil-ħajja, investi billi tmur tara lil ħutna l-morda. Il-mulejja tik is-sliem.